Is-Sibt wara nofsinhar saret protesta kontra dak li qed jiġi f'Gaza fejn ta' kuljum qed jintilfu ħajjiet innoċenti. Din id-dimostrazzjoni saret fid-dawl tal-gwerra bejn l-Iżrael u l-Palestina li rat eluf ta' persuni jitilfu ħajjithom miż-żewġ naħat. Waqt din id-dimostrazzjoni li fiha ngħaqdu diversi Maltin u anki barranin, kien hemm sentiment ta' solidarjetà mal-Palestinjani għal dak li qed jgħaddu minnu fejn 2.5 miljun Palestinjan fi strixxa tard id-daqs ta' Malta bħalissa jinsabu taħt bombardment bla waqfien. Dan kollu tisir fl-istess ħin daw il-persuni qed jiġu mċaħda mill-ikel, l-ilma u l-fjuwil. Diversi persuni żammew f'idejhom kartelluni bi stampi li juru l-qerda li tiddomna f'Gaza, fil-waqt li oħrajn kellhom messaġġi ta' tama u appelli ta' għajnuna. Wieħed mill-kartelluni wera il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Roberta Metsola, flimkien mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, b'immaġni ta' dejn ħomor u bil-kliem Blood on your hands. Dan wara li dawn it-tnejn għamlu żjara f'Iżrael kważi xahar ilu fejn appoġġjaw u taw il-barka biex iwettqu dak li jridu f'Gaza fl-istess ħin li ġew injunati l-liġijiet internazzjonali. Minn dakinhar it-tnejn kienu akkużati li ħadu pożizzjoni li qatt ma kellhom jieħdu f'isem l-istituzzjonijiet li rappreżentaw u mingħajr lanqas biex ġabu l-approvazzjoni tal-istess istituzzjonijiet Ewropej fl-istess ħin tal-Istati Membri. Waqt interventi tagħhom diversi kelliema kkundannaw lil Roberta Metsola u qalu li qed tiffaċilita dak li tiseħħ fir-reġjun. Fl-intervent tiegħu Andrea Kallus akkuża lil Metsola li tfittex is-soundbite minflok il-paċi fil-Vant Nofsani. L-implikazzjoni ta' dak li qalet għaldulhom aħna tintukom il-permess tagħmlu li tridu, morru oqtlu, morru biċru għax għandkom is-sapport. Spiċċat issa bidejha imċaqsin bid-demm. L-ambaxxatur Fadi Hanania qal li llum Metsola kienet tkun magħhom f'din id-dimostrazzjoni u minħabba azzjonita għandha d-dem fuq idejha. Roberta Metsola, sorry to tell you, you should have been here today with us. It's such a shame that you are one of us because you actually betrayed the Maltese. We are disgusted by what you've done. This is directly to you. How do you feel having innocent blood on your hands? Il-kelliema fil-protesta jingrazzjaw lill-President George Vella, lill-Prim Ministru Roberta Bella u lill-Gvern Malti għal-ħidma u l-appoġġ tagħhom u ħeġġew biex kulħadd isemma' il-vuċi ta' solidarità ma' dawk f'Gaza.